Malli l-muqdif jidħol fl-ilma jibda l-ispettaklu, jiżdied l-eċitament u tikber it-tensjoni. L-adrenalina ma tfurx biss fost il-qaddiefa li jkunu ilhom ix-xhur jitħarġu, iżda anke fost l-eluf li s-soltu jinġabru maxtut tal-port il-kbir biex bigrinta jsegwu it-tiġrijiet tar-regatta. L-ajjat ta' motivazzjoni mill-partitarji jirbombja f'dan il-port imlebbes għall-okkażjoni u li għal 20 ta' snin serva bħala l-isfond naturali ta' dawn it-tiġrijiet mis-silta. Hekk kif fl-aħħar jum ta' Marzu Malta tfakkar il-kisba tal-Ħelsien, tirritorna ir-regatta tal-31 ta' Marzu. Din l-edizzjoni kienet saret għall-ewwel darba 47 sena ilu fil-għaxija, fil-jum li l-Maltin xejru lill-aħħar bastiment tal-flotta Ingliża. Minkejja trapass ta' żmien l-ispirtu kompetittiv ta' dawn it-tlielaq mibnija fuq l-istorja, d-dixxiplina u r-rivalità għadu ħaj. Madankollu, l-organizzaturi din is-sena introduċew regoli ġodda, intiżel aktar sabiex jitħares il-ħin bejn tellieqa u oħra. F'kummenti ma' TVM News lejlet it-tlielaq, il-President ta' Regatta Malta, Franco Scicluna, spjega li dawn ir-riformi daħlu fis-seħħ wara t-twaqqif ta' bord organizzattiv li ħa fidejh l-organizzazzjoni tar-regatta. Bejn tellieqa oħra jkun hemm 25 minuta li akkosta kollox it-tellieqa titlaq within those 25 minutes. Ġifiri ma jkunx fuq l-istart fil-ħin tiegħu, it-tellieqa titlaq mingħajru. Apparti minn hekk f'din l-edizzjoni se jintużaw trackers fuq id-dajjes li għandhom ikunu tajnuna kbira għaċ-Chief Judge f'ċertu deċiżjonijiet kruċjali. Minħabba l-kundizzjonijiet tat-temp l-ewwel tiġrija se titlaq fl-10 ta' filgħodu. Fix-xatt tal-Belt intramat tinda kbira l-partitarji filwaqt li l-Istazzjon Nazzjonali permezz ta' TVM Sport se jkun qed ixandar b'mod dirett ir-regatta ta' jum il-Ħelsien. Ix-xandira diretta tibda fl-10 ta' filgħodu fuq TVM Plus u TVM Sport Plus.